Il-pulizija qed tinvestiga s-sejba ta' raġel mejjed f'inħawi taż-żon Qorfu Tilgħin. Ir-raġel ġie identifikat bħala Taljan ta' 44 sena. Kien ħabta tal-10 ta' dalgħodu li l-pulizija ġiet marfa li kien hemm bżonn l-assistenza tagħha wara li qatt ta' żgħażagħ li kienu qed jikkampjaw fiż-żona lemħu lir-raġel fl-art. Xhieda fuq il-post qalu li x'aktarx ir-raġel kien qed jimxi jew jiġri minħabba li f'idu kellu tammir teknoloġiku relatat ma' attività fiżika. Fuq il-post issejjaħ tim mediku sabiex jassisti lill-vittma iżda sfortunatament huwa ġie ċertifikat mejjed. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Għassa Dr. Marsien Farrugia li ħatret diversi esperti sabiex jassistuha fl-inkjesta li ġiet appuntata filwaqt li mistennija ssir awtopsja fuq il-katavru sabiex tiġi stabbilita l-kawża tal-mewt. L-investigazzjoni tal-Pulizija dwar dan il-każ għadha għaddejja. Il-ħadd li għadda r-raġel ta' 49 sena mill-Mellieħ nstab mejjed max-xatt ta' Buġibba f'ċirkostanzi li jidhru simili għal dan il-każ. Ir-raġel ġie ċertifikat mejjed minħabba problemi f'qalbu. Anzjan ta' 73 sena mill-Gudja jinsab fil-periklu tal-mewt wara li waqa' minoli ta' madwar solar minn bokka ta' lift fuq bankina li jmiss mal-każin tal-Banda ta' Santa Marija f'Ħalaxaq. Il-Pulizija qalet li l-każ ġara għal ħabta ta' 8:45 tal-4 filgħaxija. Ambulanza ħadet lill-vittma l-isptar Mater Dei u aktar tard ġiet ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi serji. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Għassa Jana Mikallef Stafrace li ordnat inkjesta u ħadret diversi esperti sabiex jassistuha. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.